Aktar minn 13,000 studenta bejn ir-raba sena primarja sa t-tieni sena sekondarja li attendu fl-iskejjel tal-Istat indipendenti u tal-Knisja mhux ser jagħmlu l-eżamijiet ta' nofs is-sena. Dan wara li daħlet fis-seħħ is-sistema ta' assessjar kontinwu tul is-sena kollha li wassal lill-studenti għall-eżamijiet annwali. Min jaf kemm il-darba din il-klassi jintużat bħala post li fija l-istudenti jagħmlu l-eżamijiet ta' nofs is-sena. Iżda din il-folja inbidlet għaliex minn din is-sena skolastika ġiet introdotta s-sistema ta' assessjar kontinwu. U bekk l-istudenti jkunu jistgħu jkomplu għaddejjin bil-lezzjonijiet tagħhom kif ukoll bl-istudji tagħhom matul is-sena. One News tkellem mal-istudenti tal-Kulleġġ Santa Clara f'ta' Paris fejn semmew kif tul dawn il-jiem normalment kienu jħossuhom aġitati ħafna. Kien iħossni vera eċitata f'dan iż-żmien. Kont jisni naġita ruħi u konna mmorru ħafna ħażin. Kont inħossni nervusa għax jien neċita ħafna ruħi u nibża li mhux ħanaddi u ninkwita ħafna. Kont inħossni nippanikja ma nkunx nista' nikkonċentra fuq x'qegħda nistudja, allura issa jisni iktar nikkonċentra hekk. Vera li huwa xi ġimgħa jew ġimagħtejn ma kuljum hekk hemm ħafna stress u biża'. Mistoqsija dwar is-sistema ta' assessjar. Dawn l-istudenti qalu li issa faċli li jibqgħu jiftakru dak li verament qegħdin jitgħallmu fil-klassi. Jiena qed inħossni li għandna vantaġġ għax tista' tlaħħaq mas-syllabus, tista' tistudja iktar mhux bħal qabel. U naħseb li qed nara li qed ilaħqu iktar mas-syllabus qabel ma kien ikollna l-ħavjeli u hekk. Il-fatt li nistgħu nuru xogħolna matul is-sena hija ħafna ħjax hemm min ukoll li jibża waqt l-eżami u forsi hemm min jibblinkja u dik tal-assessjar u nuru xogħolna hija iktar vantaġġ għall-istudenti. Tipo iktar tista' tiftakar fuq dak it-tip ta' suġġett l-assessments u plus teachers jagħmlu iktar activities u allura iktar tista' tiftakar u tkun faċli biex tistudja. Imma issa tal-li hemm l-assessjar kontinwi għandna jisu iktar ħin u jgħidulna minn qabel u naqra iktar żgħar dawn l-eżami. L-uffiċjal edukattiv Melli Naqqas Sammut saħqet kif kull student huwa differenti minn ieħor u għalhekk permezz ta' dan il-metodu l-istudenti ser jitgħallmu u jiġu evalwati permezz ta' ħiliet differenti. Ma nistgħux inkejlu it-tagħlim biss b'mod wieħed, anke għax l-istudent mhux wieħed bħal ieħor, l-istudenti huma kollha differenti. Allura jien nemmen li qed nitgħallmu flimkien kif it-tagħlim nistgħu nevalwah bl-aħjar mod. Minn din is-sena l-istudenti qed ikollhom assessjar kontinwu u dan jinvolvi marki minn xogħol li jsir matul is-sena skolastika kollha kif ukoll mill-karta tal-eżami annwali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.